il-Qdisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li ġajt taħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dlubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilena sħiħu bla tmiem jinsab li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsantan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Ir-revelazzjoni ta' Ġesu Kristu li tajjielu Alla biex jarraf lil qaddejja tiegħu b'dak kollu li għandu jiġri u ma jdumx. Alla bagħat lill-anġlu tiegħu jfissirha lil qaddej tiegħu Ġwanni li kien xut tal-kelma ta' Alla u tax-xhieda mogħtija minn Ġesu Kristu u ta' kull mara bajnejh. Ħieni dak li jaqra u dawk li jisimgħu il-kliem ta' din il-profezija u jħarsu dak li hemm miktub għax iż-żmien qorob. Ġwanni lis-seba' knejjes li hemm fl-Asja, grazzi għalilkom u sliem minn għand dak li hu, li kien u li għad irid jiġi, u min-naħa tas-seba' spirti li qegħdin quddiem it-tron tiegħu. Jien smajt lil mulej jgħidli lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Efesu iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu s-seba' kwiekeb f'idu l-lemenija, dak li jimxi fost is-seba' gandelabri tad-deheb. Jien naf l-opri tiegħek u l-kedet li tieħu u s-sabar tiegħek. Naf li int li ħżiena ma tiflaħx għalihom u tieħu bis-sabar dak li ħriġt u lil dawk li jriduha ta' apostli bla ma huma u sibthom qarrieqa. Naf li stabart u ġarrabt ħafna minħabba f'ismi u għadek ma jgħidx. Imma kontra tiegħek għandi li jint ħallejt dik l-imħabba li kontu rejt fil-bidu. Mela issa ġib quddiem għajnejk fiex waqajt, indem u erġa' qbad l-opri tiegħek tal-bidu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Lir-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. Lir-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fi triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nhar jaħseb fil-liġi tiegħu. Hi r-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Lir-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Lir-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. Jiena
jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja jkollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Waqt li Ġesu kien riesaq lejn Ġeriko kien hemm wieħed għama bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq jittallab il-karità. Dan semma l-kotra tan-nies għaddejja u beda jistaqsi x'ġara u qalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. U qabad jgħajjat u jgħid, Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Dawk li kienu mexjin quddiem bdew iċanfruh u jsiktuh. Imma aktar is-sok ta' jgħajjat, bin David ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u ordna li jresqulu quddiemu. Meta resaq staqsih, xi trid nagħmillek? Li nara mulej wieġbu dak. U Ġesu qallu ara iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' mixi warajh jagħti glorja lill-Alla u l-poplu kollu li ra dan beda jfaħħar lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Din hija it-talba li beda jgħajjat dan l-ama li kien mal-ġenb tat-triq jittallab il-karità u li għamilha meta Ġesu kien għaddej minn din it-triq riesaq lejn Ġeriko għax kien għama ma setax jara lil Ġesu imma sema l-ajjat tan-nies sema l-kotra għaddejja u għalhekk staqsa min kien. Qalulu li kien Ġesu ta' Nażaret u dan ir-raġel beda jokrob għall-għajnuna. Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Ħanħarsu lejn dan ir-rakkont u naraw ftit x'jagħmel dan il-bniedem għama, x'tagħmel il-folla ta' nies u x'jagħmel Ġesu. Dan il-bniedem kien fil-batija kbira. Kellu bżonn ħafna ta' għajnuna. Kien għama ma setax jara imma kien ukoll jittallab il-karità. U l-Evanġelju jgħid kien mal-ġenb tat-triq. Illa għaliex anki għal ħafna nies kien bniedem imwarrab fil-ġenb. Imma kien determinat. U kif sema li kien Ġesu, għamel minn kollox biex iwassal leħnu. U anke meta siktuh, frok siket, beda iktar jgħajjat. U kien bniedem ta' fidi. Kien sema b'Ġesu. U fil-fatt qalulu għaddej Ġesu ta' Nażaret. Imma hu meta jgħajjat jgħid Ġesu bin David. Hemm differenza. L-għajta tiegħu hija l-għajta ta' min jemmen f'Ġesu bħala l-Messija. U kellu din il-fidi li Ġesu seta' jgħinu. U għalhekk id-determinazzjoni flimkien mal-fidi. Ħanħarsu lejn il-folla ta' nies din il-kotra li kienet mixja ma' Ġesu illi flok għenet lil dal-bniedem kienet ostaklu għalih. Fil-fatt, l-Evanġelju jgħid li meta beda jgħajjat, in-nies bdew iċanfruh u jsiktuh. Flok
jgħinuh biex jersaq lejn Ġesu, iktar iħalluh fil-ġenb. Għan-nies dal-bniedem kellu jibqa' hemmhekk fil-ġenb u Ġesu jibqa' għaddej. Ħanħarsu ftit lejn Ġesu. X'jagħmel Ġesu? Ġesu dejjem ta' qalb ħelwa, mimlija mħabba u ħniena. U meta miexi fit-triqtu ma' dawn in-nies kollha, kif jisma' l-għajta ta' dal-bniedem ama jieqaf. Wara x'jagħmel Ġesu? Jgħid lin-nies biex iresqulu lil dal-bniedem. Dan nies li siktuh li għalihom dal-bniedem kellu jibqa' fil-ġenb, Ġesu jibgħathom biex iresqulu, biex jersaq lejh u għandna dan id-dialogu sabiħ ma' dal-bniedem meta Ġesu jgħidlu xi trini nagħmellek u jwieġbu li nara mulej. U Ġesu jgħidlu ara iva il-fidi tiegħek salvatek. Ġesu huwa dak illi jagħtih kull għajnuna, li jagħtih ħajja ġdida, li jgħinu biex jibda jara, imma wkoll li jgħinu biex jintegraħ lura għax jintegraħ lura fis-soċjetà. Ġesu dejjem ta' qalb mimlija, imħabba u ħniena. Għandna ħafna x'nitalmu minn dan ir-rakkont, l-ewwel nett nitalmu li Ġesu hekk hu magħna, għalih aħna l-koll importanti, kull wieħed u waħda minna. U min iħossu imbiet u min iħossu mwarrab u min iħossu emarġinat, f'Ġesu jaf li għandu dak li għatika speċjali ta' dawn. Ġesu irid lilna ukoll jgħinna, jfejjaqna, jagħtina dak li aħna neħtieġu fil-ħajja tagħna. Mbagħad dar-rakkonti għallimna li aħna min-naħa tagħna għandna nkunu dawk li ngħinu lin-nies jesqu lejn Ġesu mhux inbeduhom jew inħalluhom fil-ġenb bħalma għamlet fil-bidu din il-kottra ta' nies. U li aħna wkoll ikollna l-istess qalb bħal Ġesu, qalb mimlija imħabba u ħniena u attenzjoni li dawk li huma fil-bżonn. B'mod illi nisimgħu l-għajta ta' min qed ibati imma wkoll il-karba sikta ta' min m'għandux leħen daqshekk jgħajjad u ħafna drabi qed ibati waħdu jew waħedha. Dal-Vanġelu jispiċċa mod sabiħ ħafna il għaliex dar-raġel li beda jara issa baqa' mixi wara Ġesu jagħti glorja lil Alla. U n-nies, il-poplu, jgħid l-Evanġelju, beda ifaħħar lil Alla. Dal-Vanġelu spiċċa b'din in-nota ta' tifħir u glorja lil Alla. Jew aħna wkoll ispirati minn il-kelma tal-Alla infaħru u nagħtu glorja lil Alla u nitolbuh biex fih naraw dejjem dak li salvana lilna u nitolbuh ukoll biex jagħtina dejjem qalb li tixbaħ lil tiegħu. Jew issa nesqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba li bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamil mulej li aħna dejjem narfuk bħala l-mulej li salvana li tfejjaqna li tatina ħajja ġdida nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej qalb tixbaħ li tiegħek qalb mimlija imħabba u ħniena u attenzjoni li dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbok mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu
speċjalment ukoll li dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk il-pajjiżi li qegħdin ibatu minħabba il-vjolenza, l-mibeda, l-gwerra, tolbu għal poplu tal-Ukrajina u popli oħra u nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna l-qattal qed nagħmlek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sir innoffru l-kobor tiegħek jaqlana l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oħġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton Mie għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġi Mqazza u mal-Alla Marija ma' San Ġosepp mal-Apostoli Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina. Wala daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti
jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes bl-umilta kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnana nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċesi u anki l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Nixtiequ niġbdulkom l-attenzjoni li l-quddiesa ta' nhar il-Ħadd li ġej biss, jiġifieri l-20 ta' Novembru, se tkun fid-9 ta' filgħodu minflok fid-9:30. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Dan ir-Rożarju nitolbu llum għal persuni nieqsa mid-dawl, persuni omja, biex il-mulejja tihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġa nervih kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Ħobżnata kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti omna għalik jismat tal-plana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kud ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li tritint kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti omna li kismat tal-plana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misseru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semi ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina
la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisbat tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina tubietna ħarissa minna tal-infern. Hu ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħlina tiegħek. Nikkonsidraw firma misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Nissinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisan perek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek perkinti fost in-nisan perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern. Hu ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. Ħobżnata kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera l-weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja l-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina.
Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missir eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa la wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebbatax bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħuq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħuq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mela ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu itħollanina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarries tal-feddej warus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missira lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tana. itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus saħħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.